L-ewwel qari. Qari mit-tieni ktieb tal-Makkabej. F'dak iż-żmien qabdu 7 taħwa u l-ommhom. U s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet tas-swat u tan-nerf biex jieklu il-laħam tal-majjal li ma jiswix. Wieħed minnhom beda jitkellem f'isem l-oħrajn u qal: "X'int tfittex tistaqsi u trid taf minnha? Aħna lesti mmutu, imma maħniex lesti niksru l-liġijiet ta' missirietna." U t-tieni wieħed, kif kien fl-aħħar nifs, qallu: "Inti bniedem mill-għar. Int se tċaħħadna mill-ħajja ta' issa, imma s-sultan tad-dinja qed iqajjimna għal ħajja ta' dejjem, lilna li se mmutu għal-liġijiet tiegħu." Imbagħad wara dan dew jittorturaw it-tielet wieħed. U milli talbuh ħareġ minnu fih il-sinnu u bla biża' ta' xejn mittidejh u ta' qalbini li kien għajjat: "Mis-sema ksibthom dawn u għall-liġijiet tiegħu jien nistmerrhom, għax min għandu nittam li qed nerġa' niksibhom." Saħansitra s-sultan u dawk ta' madwaru staġbu bil-qawwa ta' din iż-żagħżugħ kif l-uġieħ ma kien qisu xejn. Meta miet, bdew jittorturaw u jbiċċru raba wieħed bl-istess mod. Meta wasal fl-aħħar qal: "Aħjar li wieħed imut bidejn il-bnedmin meta jkollu t-tama mingħand Alla li qed iqajmu mill-ġdid. Imma għalik m'hemmx qawmien għall-ħajja." Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Isma' Mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi bla erq huma xuftejja. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fit-triqatek. Qatt ma otru riġlejja. Insejjaħlek għax int tweġibni u Alla. Ressaq widintek lejja, isma' kliemi. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Għaddel ta' ġwinħajk kenninni. Jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostol it-Tessalonkini. Ħuti. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja, iqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Mill-bqija ħuti, itolbu għalina biex il-kelma tal-Mulej tiġri l-ġirja tagħha u tkun milquha bil-ġieħ bħalma ġara fostkom. Itolbu biex inkunu meħlusa minn nies ħżiena u bla liġi. Għax mhux kulħadd għandu l-fidi, iżda l-Mulej u fidil, u jwettaqkom u jħariskom il-ħażin. Aħna żguri minnkom fil-Mulej, jiġifieri li intom qegħdin tagħmlu u għad tagħmlu dak li ordnajnilkom. Jalla l-Mulej iwassal lil qlubkom għall-imħabba ta' Alla u s-sabar ta' Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuq xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħadu il-qawmi mill-imwiet. U staqsawh: "Mgħallem, Mosè ħallinna miktub: jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal,
dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel u lit lil-ħuħ. Issa ikun hemm 7 taħwa. U l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed, u mbagħad it-tielet, f'kelma waħda is-7 li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart min minnhom tkun għax is-7 ikunu żżewġuha? Weġibhom Ġesu. Il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu. Imma dawk li jkun jistħoqilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu imutu iżjed? Għaliex ikunu bħall-anġli. Huma uliet Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu, Mosè ukoll urieħ fir-rakkont tax-xitla tal-Ollieq, għax il-mulej sejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Il-kelma tal-mulej.